Rabja kbira fost il-kandidati Laburisti fi 11 il-distrett elettorali kif l-amministrazzjoni tal-Partit Laburista mmexxija minn Robert Abela imponiet fuq dan id-distrett bħala kandidata lil Ministru tal-Enerġija Mirjam Dalli. Dik li saftit ilu kienet qlajja kienet ikkonfermata mill-Ministru Mirjam Dalli stess meta bagħtet fuljet biex tħabbar li se tikkontesta dan id-distrett għaliex hi tista' tagħti aktar lil lokalitajiet li jiffurmaw dan id-distrett. Dan kollu nisser rabja kbira fost il-kandidati Laburisti li jikkontestaw il-11 il-distrett li ħassew li din il-mossa hija waħda ta' sfiduċja fihom ir-Robert Abela u tmexxija tal-Partit Laburista. Sorsi li tkellmu ma' Net News spjegaw kif fost l-oħrajn hemm rabja kbira mill-kandidat Romilda Baldacchino Zarb li hija wkoll is-sindku preżenti tal-Mosta. F'dawn l-aħħar ġimgħat Zarb bdiet taħdem mhux ftit fil-kampanja tagħha l-elezzjoni ġenerali tant li fetet uffiċċju ġdid u bdiet tiffoka ħafna aktar fuq il-kampanja tagħha f'dan id-distrett. Kandidati ieħor li ħadin il-kandidatura bi kbira huwa Anthony Aġuż De Celis kif jidher li din l-aħbar komplet turta lil Aġuż De Celis wara li Robert Abela s-sena li għaddiet warbu wkoll mill-kabinet. B'Aġuż De Celis kien qed jittama fil-elezzjoni li ġejja biex juri li tmexxija Laburista li minkejja li kien twarrab kien qatt għandu l-fiduċja tal-votanti. Għalkemm għadha mhux ċara reazzjoni ta' kandidati oħra tal-istess distrett huwa evidenti li din il-kandidatura ma ntlaqet xejn tajjeb u komplet nissa Il-Firda bejn il-kandidati Laburisti. B'nies qrib kandidati partikolari jirreferu wkoll għad-disastru li qed twettaq Mirjam Dalli anke fis-settur tal-enerġija minħabba episodji twal ta' tuħ ta' dar madwar Malta u Għawdex.